parti qabelkom ħallinnikom. Merħba senjuri, ix-Santa Marija tajba lil kulħadd min qed jarana. Għax illum Lijem, l-imrarem ħafna parties u Minaw inselmu u ngħidulhom proset il-kull minn għamel ċertu shows ta' piroteknika. Mod speċjali l-tal-imqabba u l-taħalax għax għamlu torri u mhux kbeta sal-imqabba ma għamlu torri piroteknika. tal-imqabba kellhom il-lejdi, no? Kemm il-lejdi, ni? Ħaraq is-sufarelli. Ma nafx għamel li ngħidilkom li jekk taraw xi ħaġa avolja Santa Marija li hija interessanti għalina ibatu lna hawnhekk. Taħseb u meta tara daw l-avvenimenti kbar min jaf x'tim ta' nies ikollhom eżempju xi ħaġa li rajt taf int dak il-festival kbir rinomat ġewwa l-Belġju Tomorrowland tajjeb aħna morna tiftakar? Xejn. Kif ma tiftakarx? Għax mort ma niftakar xejn. Inti jekk tara fuq televizjon forsi taf tiftakar xi ħaġa. Insomma, wara l-festival tellaw ritratt tat-tim kollu, dan huwa r-ritratt tat-tim kollu qed tara ta' Tomorrowland. Il-qadisa! Tajt inġibu l-krutana. Xi ġifieri? Il-tim tagħna, tim ta' shooter. X'qed tagħmel? Issa ndaħluh. L-editor. Inkomplu? Kompli. Tajjeb. Dak, fimni. Mux kemm ikollok il-kwalità. Senza fil-flix kan il-sari għada, tajjeb. Isma' nibdew nagħmlu xi ħaġa f'dal-programm. Ħanibda ta' ġid, ħanibda billi nintervista l-itfal u llum badna suġġett li jaħraq ħafna il-ħelu. Taħseb li l-ħelu għandna nikluh fil-breakfast? Għaliex? Jaqawlek is-snien. U li mu l-aħjar ħin li tikolhom biex ma jaqgħulekx is-snien? Ħaġa healthy u mbagħad. Nkunu nagħmlu brush teeth. Mbagħad jerġgħu jkunu dirty u qabel l-iskola nerġgħu naħsruhom. U jibda il-break u jispiċċa u inti ma tilħux il-break. Għax issa dejjem half day. Sewa, allora fiex ħin l-aħjar ħin li tikol il-ħelu? Wara l-iskola. Wara l-iskola? Jew fl-10. Inti qatt ma kilt ħelu? Le. Qatt. Le. Għas biċċa żgħira? Le. Għas pasta? Le. Xej, ħelti int. Ma għalfejn ma tixti kol ħelu? Għax waqgħu nissini. Ovvja. Because għall-iskola, you need to wake up at like 6. So you're gonna get energetic and you don't sleep in the van and then look like a weirdo. U l-iskola mbagħad tista' tiekol ħelu? As kids, in my class, we sneak hello and in break, we just grab our hello and... Illegal imma di. Jekk jaqbdu. Ħanajdlek daw it-tfal xjuħ, mhux tfal. Isma' lura x-xena politika naf li Santa Marija ma. Jott. Smajtux qal Alex, il-kandidat tal-PN, smajtux qal. Nex, qal. Qal illi jekk ilħaqu ħajamel Shadow Minister tas-Solitudni. U me ħajku? Aħna nafu minnu, għanna t-vist esklusiva. Mijaw. Hello? Sorry, sattek, inti Shadow Minister tas-Solitudni? Ejja. Tajjeb, nifraħlek, allura għajdinna ħifti fuqek. Jena, solo, nħobb noqgħod waħdi, nara television waħdi, Alright. inkanta waħdi, anka nikol waħdi, Tajjeb. anka ngħid xajta, nitħaq għaliha waħdi. Inaqta dwejja dis-sitwazzjoni. Le, għaliex. L-iskop naħseb li għandu f'moħħu Alex huwa li konna xi ħadd jitkellem dwar is-solitudni u kemm għandna nevitaw, xek? Le, jinto ġobli s-solitudni. Lena tiegħi noqgħod waħdi. Mek titlifni, għax allura minn tis-soċjali int? Le, tgħidli xek. Jien nazzjonalist, mhux soċjalist. Le, mhux ma fehmtniex, soċjali ġifieri tkompli man-nies. Le. Niddejja ħafna. Anka fuq l-iktar affarijiet sempliċi. Eżempju, tixxi pakkett u tiftħu, snack. Jekk tkun man-nies, tittaqsam. Temmen, illi ġieli. Noħlom illi kont man-nies u kellintihom il-pakkett jien. U nqum arqan xraba maqsud. Ma mbagħad nirrealizza illi qiegħed waħdi u nistrieħ.
Insomma, rax, mux isna ħanaslu mkien. Mux bess bek tamel la darba tilħaq shadow minister għas-solitudni, biex se tibda? B'konferenza Ejja, għan-nies waħedhom. tajjeb, u kemm qed tistenna li jiġu knies? Ħadd. Waħda nagħmilha. Tagħmel Konferenza waħda. Naħseb ħajja naqtaw wara. Aħna qegħdin nitnejku tajjeb biex indaħqukom ftit, imma jekk tħossukom waħedkom, provaw għalax tagħmlu, jekk int anzjan mur fiċ-ċentru tal-anzjanità attiva, jekk le, prova fittex il-kumpanija, tibqax waħdek. Inħobbukom u aħna kumpanija likom. Ciao, nil-tawada!